Natasha Buġejja ta' 19 sena mill-Birgu tresqet il-qorti akkużata fost l-oħrajn bl-attentat taqtil ta' 7 persuni fosthom ta' tarbija ta' 18-il xahar u tifla ta' 7 snin fi ġlieda kbira fil-Ħamrun fl-ewwel ħadd tas-sena. Dakinhar it-tfajla li qed tistenna tarbija kienet ġarbet xi feriti fil-ġlieda tant li kellha tingħata l-kura l-isptar Mater Dei. Fil-ġlieda bejn żewġ familji kien hemm involuti 10 persuni u allegatament matula ntuża xi ħadid u kien hemm nies taħt l-influwenza tax-xorb. Il-qorti preseduta mill-Maġistrat Joe Mifsud ċaħdet it-talba li t-tfajla tingħata l-ħelsi mill-arrest u minflok ordnat li t-tfajla tintbagħat il-ħabs fuq arrest preventiv. Kien il-ġurnal In-Nazzjon li żvela li t-tfajla kienet se titressa il-qorti. Fiżikament dik il-ġlieda kienet bdiet fil-jum tal-ħadd 7 ta' Jannar għal ħabta ta' 6:30 fil-għaxija fi triq Joseph Abela Skolaru ħdejn l-iskola Marija Assunta. Il-ġlieda bejn iż-żewġ familji eskalat tant li fħim minnhom karozza bdiet tinstaq għal fuq karozza oħra. Fil-post tal-ġlieda kienet instabet waħda mill-karozzi li ntużat fil-ġlieda u l-ħsarat fuqha kienu estensivi. Aktar tard fl-akwati tal-korsa ta' Żwiemel fil-Marsa instabet karozza oħra li jidher li kienet involuta fl-istess każ. Dakinhar aktar minn 20 pulizija mill-Assa tal-Ħamrun u mir-Rapid Intervention Unit kienu intervjenew u ħadmu biex jippruvaw jikkalmaw is-sitwazzjoni li kienet waħda vjolenti u aggressiva ħafna.